Inselmilkom u nilqakom għall-ikla tajba u l-lum l-ikla tajba ħalli nagħmilha ma' kantant kif ukoll l-attur ma' Neville Refalo. Kif inti? Tajjeb, ħafna. Tajjeb. Grazzi tal-istedina, ovvjament. Grazzi, inti. Għax ħanikol minn fuqkom. Ħadi imma biex tikol minn fuqna tirrispondi l-mistoqsijiet kollha li għandi għax forma ta' logħba ġifieri l-ewwel ħalli ngħidlek biex tażel starter, main course u deserta. Ħana daqsxejn xi tħobb tiekol, l-ewwel platt x'ajkun. L-ewwel platt soppa, jiena dejjem soppa fil-bidu. All right. Nħobba ħafna. Tajjeb. Platt soppa. Mbagħad xi chicken breast. All right, chicken breast healthy inti. Ejwa, nħobb. Mbagħad deserta. Ma d-deserta ħana għawda xejn. Imma mbagħad fatti, għalmenu mhux kollox. Xi assatella jew hekk. Kassatella Siċiljana tajjeb ħafna. Illallu vera bqajt healthy però bis-soppa u d-direkt ħobb tagħmel is-soppa u mbagħad. Soppa kien ħobbhom kollha. Ġifieri biex tinserka ma taġobnix. Nħobb ħafna hekk. Jiena ġieli nagħmel żmien ngħid ħalli nagħmel hekk daqsxejn id-dieta tas-soppa ngħidilha noqgħod nikol is-soppa differenti nagħmel xi ġimgħatejn ma mbagħad ngħejja nikol is-soppa u nibda nikol kull ma nara mbagħad. Mela, għandha setta mistoqsijiet biex insiru nafok aħjar. Jien għandi hekk daqsxejn kurżiet ovvjament nintaqa' miegħek l-ewwel programmi, però ma nafekx daqshekk. Allura l-ewwel xi ħaġa li sirt naf fuqek inti tqum kmieni ħafna u torqod tard ħafna, ġifieri fil-verità ma tantx hemm ħin ta' ma tantx nistrieħi. Kull ma nistrieħ ġifieri xi 4 sigħat, 5 sigħat. Tkun tajjeb. Iju, ħafna. U ġifieri jekk nipprova laqas irnexxieli, pereżempju min jgħidlek norqod wara nofsinhar, pereżempju, jiena jekk nintefa' wara nofsinhar fuq is-sodda, xorta ma norqodx. Ma jirnexxilekx Le. Ġifieri ġismi darek. U mbagħad inkun irida darba pereżempju jinnaf darba fix-xahar hekk norqod forsi dawk is-satej żejda biex nirkupra. Anke fil-weekend ġifieri il-ħadd jekk m'hemmx għalfejn tqum kmieni. Tqum kmieni xogħol. Nqum iva, noqgħod relax fis-solda ma nqum. Bħala ġifieri bħala dak ma nibqax rieq. Tajjeb, le jimmix bħalek f'dan aspett żgur li le. Mela, ta' 22 sena pjuttost ta' età kbira bdejt isek fil-qasam tal-kant u drama. U bdejt għax kellek karattru misti ħafna. Għadu, ġifieri. Imma kien hemm moment fajt li rrid nbiddel l-affarijiet, allura qbadtu ddeċidejt li isni neleb din il-mistija li kelli. U saqsejt u l-iktar ħaġa li tawni bħala opinjoni kienet li nibda drama. Id-drama. Għax isek true exercises li tagħmel u l-mod kif iġġibru hekk quddiem in-nies u hekk isek teleb ċertu tip ta' mistħija. Ma tużajt id-drama u l-kant fl-istess jien il-kant minn dejjem kien ikun fija, ma ekku ħana l-iskola u hekk kont tidħol le, kont tistħi. Kont nistħiha. U kont naf li inti tisma' lilek innifsek u tista' tiġġudika jekk għandek vuċi tajba jew le, ma kelli bżonn dik il-puxjatura u ġibta tru billi bdejt daw iż-żewġ affarijiet f'daqqa u rnexxieli nelibha. Ifri ma lebtix kompletament imma hemm din. Le, jiena naħseb illi hekk nieħu gost insegwik ħafna. Grazzi. Idej u kompetizzjonijiet. Ħafna. Għalfejn jagħmlu lecture to boundaries forsi. Le, dik il-ħaġa li tħoss ċertu tip ta' tensjoni jekk fil-post u isek dak in-nies kulħadd isu qed iħares lejk bħala xi ħadd li qiegħed kontrik milli xi ħadd li qiegħed miegħek. Wisq noboda. Il-feeling tiegħi wkoll il-fatt li rrid noqgħod nifoka biex nipprova nirbaħ lil xi ħadd ieħor. Nippreferi mmur hemmhekk. Swiss il-ħaġa. Mmur hemmhekk hemm għandek kunċert pereżempju kulħadd qed jieħu gost. Pjaċir, n-nies jieħdu pjaċir bik. Għax dik il-mużika fil-verità taqgħod suppost. Il-Eurovision titħajjar hekk li tajt. Fil-fatt la ma nħobbx il-kompetizzjonijiet, mhux li nħobb ħafna. Għax hija kompetizzjoni kbir, imma naħsebha Malti hija pjattaforma tajba. Hija pjattaforma u provajt nidħol u ħadsem darba fil-festival. Xorta mhux il-ħaġa li vera nixtieq, ġifieri għalkemm hija esperjenza sabiħa u tara kantanti oħra u tara anke jinnaf Malta pereżempju waħed mill-ftit kompetizzjonijiet li għandek jinnaf palk vera armat kif suppost u isu tħabba ta' forsi ma ta' barra minn Malta. Xorta mhix lejn milli ngħid nipprova nirbaħ. Intu sem orrajt, imma li tipprova tirbaħ u tipprova bil-fors tagħmel dik il-pressure li jekk innifsek biex tipprova titla' qatt ma kienet. Le. Mela, esperjenza li għaddejt minnha u bidlitek. Mifhem. Kulħadd ikollu dawn l-esperjenzi fil-ħajja. Darba kelli esperjenza daqsxejn kera u ma nxieqx ħafna nidħol fiha, imma minħabba f'dik l-esperjenza naħseb li ħriġt b'saħħti ħafna minnha, ġifieri kienet esperjenza unexpected u minħabba li ġratli
isni reaktijajt għalija u l-mod kif reaktijajt ġabitna Għamlitek iktar b'saħħtek. Ġifieri fil-ħajja ġenerali, għax qabel kont forsi dik il-persuna li dejjem naqla u ma nirreaġixxix. Il-fatt li tkun missi, il-fatt li. Il-karattru. Jgħin. Imma tru din l-esperjenza isni reaktijajt b'tali mod li l-lum il-ġurnata daqsxejn iktar Tajjeb, inti tirrilassa bit-tisjir. Pjaċi. Ejja. Min ix-xikok? Mhix xikok prim. Biex li ħatoqgħod iżejjen il-platt. Le. Insomma, nipprova tagħmel bil-ftit li naf, imma ġifieri self-taught mhux dak it-tip li pereżempju mort nagħmel xi courses jew affarijiet. Biżmien nara minn Tommi pereżempju, nara minn ħadd ieħor jekk pereżempju mmur nikol barra ġieli noqgħod nara kif inhu biex nipprova nagħmlu jiena, mbagħad ħalli forsi ndum xi 5 darbit biex nagħmlu tajjeb, imma b'xi mod nagħmlu. Imma l-iktar ħaġa li tħobb tagħmel jien nibqgħet affaxxinat il-ħelu. Il-ħelu. Iġbir il-kejkijiet u hekk. Kollox, affarijiet hekk. Għax Vera fihom, fihom iktar lob. Imma il-fatt li fihom il-lob u isek tagħti tillibera l-espressjoni tiegħek, isek tista' toqgħod tilab u forsi tħawwar xi ħaġa differenti, jekk tara xi ħaġa bħal ta' ieħor tipprova tagħmilha daqsxejn differenti. U anke naħseb xi ħaġa sabiħa tagħmilha quality time man nies viċin tiegħek fil-verità, tieħu gost. U pjaċir ma nkunx waħdi wkoll, ġifieri jekk nista' nkun ma' xi ħadd ieħor naqsmuha flimkien u pjaċir ħafna iktar. Tajjeb. Tagħmel xi kejkina nduq. Inti fissat fuq il-futbol. Ħajskad il-ħin kellha ħafna mistoqsijiet. Iffissat fuq il-futbol imma ġifieri. Ħafna le jiena ġifieri jekk għandi satej free nara logħba futbol, ġifieri hekk. U kont tilab b'mod professjonali wkoll. Qabel iwa, u kelli nażel ovvjament dak iż-żmien kelli nażel bejn l-studju u l-karriera tal-futbol u għażilt fukajt iktar fuq studju dak iż-żmien. Imma ġifieri llum il-ġurnata jiddispjaċini li waqaft komplit għax illum completely waqaft, ġifieri nixtieq li forsi nerġa' nibda bad ftit. Xi tgħidli fuq il-Milan? Nevil, xi tgħid? Ma ngħidlek xejn bħalissa minni. Forsi kellim sena sentej oħra nitkellmu. Mela għax Nevil ovvjament kull min jafu jaf illi huwa fan kbir tal-Milan. Iskadilna l-ħin. Imma rispondejt kollox hekk, ġifieri l-ikla ħadd oħodha l-ikla l-istart il-mikrofon anke d-deżert. Nixtieq nirringrazzjak. Nawguralek minn qalbi kemm fil-karriera, kemm fil-ħajja tiegħek. Nisperaw anzi waqt sibtek żgur aħna ħannistidnuk biex anke tkantanna xi kanzunetta. Neħdu gost. U nawguralek issa insomma sħana bdiet għas-sajf. Mela, jiena nobolu għas-sajf. Vera li vera nħobbu s-sajf. Insomma issa nistidnuk mela fix-xitwa. Iskada ġdidek il-mobbini Lekun għaw lejsi nġi. Wekka, minn daqseg blejsi. Nirringrazzjak ħafna. Lilkom nedikom biex tibqaw mana, grazzi tal-li kontu mana għall-ikla tajba tal-lum, ibqaw mana x'waqt sibtek tal-lum ħalli kon intervista esklusiva dal-waqt ma' Ben Kamil, ħanidħlu daqxej ukoll fid-dar tiegħu u hemm ħafna affarijiet li ma kontux tafu dwar Ben dal-waqt sibtek, ibqaw mana.